kemm sabiħ il-festa tal-lum, il-festa tal-miliet. Il-lum għall-latana sar tarbija, sar bniedem, biex lilna l-bnedmin jgħallimna nejxu ta' bnedmin. Għalhekk nistgħu ngħidu li ġewwa Betlehem, Kristu fetħilna skola. Skola li fija jgħallimna tliet virtujiet żbieħ. L-ewwel skola ta' umiltà. Min qatt timmaġina jew kien jobsor illi Alla tagħna se jiċċekkan daqshekk. Se jsir tarbija u li kien jiflaħ u qawwi u ikbar minn kollox se jsir l-iċken fost iċkejnejn tarbija. Li għandu bżonn ta' kollox. Minn ġisqija, minn irabbija, minn iżomm. Alla tagħna jgħallimna nkunu għumli. It-tieni, skola ta' mħabba. Matul is-sena, il-kol kemm aħna għaddejna, minn ċertu żmien li dejjem irrid għalija. Fil-miliet nħossu li rridu nagħtu. Għaliex? Għax Ġesu għallimna xi tfisser tħobb. Tħobb mhux tieħu, imma tagħti. Dan iż-żmien li aħna nagħtu r-rigali għaliex għax Alla l-missier bagħtilna l-isbaħ rigali ju Ġesu. U meta ġie Ġesu għallimna nagħtu u nagħtu hu stess għalilna. Hemm iktar ferħ meta tagħti milli tirċievi. It-tielet skola ta' paċi. Kemm ħaġa kera li wieħed jiġġieled u kemm ħaġa kera li nisemgħu fl-injus u narawh fl-injus. Pajjiż miġġieled kontra l-ieħor. Fl-istess pajjiż nies miġġieldin ma' xulxejn. Alla ħares qatt fl-istess familja hemm il-ġlied, jista' jkun hemm il-ġlied jew it-tifrik. U Ġesu jgħallimna l-paċi. Għax il-paċi hija grazzja minn Alla, barka tal-Alla minn fuq. Ma tinbiċċ mill-art. Tinżel minn fuq. U għandna bżonna din il-paċi. Il-paċi ta' bejnietna, il-paċi ta' bejn il-mara u l-raġel, il-paċi ta' bejn il-ġenitur u t-tfal. Ejja eżis, f'dan il-jum hekk sabiħ tal-miliet, fil-waqt inawguraw miliet tħini u miliet qaddisi xulxejn. Nitolbu l-mulej li f'din l-iskola tiegħu nitalmu daw it-tliet virtujiet. Umiltà, imħabba u paċi. U biex il-miliet ma jispiċċax għada, ejjew kull ġurnata tagħna tkun miliet. Għalina l-insara li nisimgħu l-quddies ta' kuljum, kuljum dal-miraklu jsir fuq l-artal. Kuljum għandna l-Alla tagħna jinżel taħt ix-xbija tal-ħobs u l-inbejd. Mela l-miliet mhux 24 sija fil-25 ta' Diċembru. Mija kull ġurnata tas-sena. Nawguralkom li ħajjitkom kollha tkun veru miliet. Il-miliet huwa festa reliġjuża kif ukoll saret festa mad-dinja kollha fejn isir ħafna divertiment u ħafna kummerċ. Aħna bħala soċjetà tad-dottrina l-Isranija nistgħu ngħidu illi s-soċjetà twaqfet minn San George Preka propju biex tiċċelebra din il-festa tal-miliet. Dun George, mill-ewwel fehm l-ewwel vers tal-Evanġelju ta' San Ġwan, li l-iber tal-Alla sar bniedem u għamel l-amara tiegħu fostna. Għalhekk il-miliet huwa l-festa tal-verbum dejn karu faktu mest illi aħna nilbsu l-beċ tagħha kuljum u kull imkien. Il-festa reliġjuża tal-miliet għandha tkun festa żgħira ħafna għall-insara, kemm għall-Kattoliċi,
kemm anki għal dawn fl-insana ħutna nifru l-minna bħalma huma l-Protestanti u l-Griegi Ortodossi. Il-miliet għalkemm forsi ma niċċelebrawx kollha fl-istess ġurnata għaliex l-Ortodossi jiċċelebraw fis-sitta ta' Jannar, però din ma tagħmilx differenza. Il-miliet huwa l-festa li jfakkar it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu li bentalla li sar laħam għalhekk ngħidu karo, karo hija laħam bil-Latin, sar laħam sar bniedem bħalna. U dan il-bniedem minn Alla twielet sar bħalna f'kollox minn barra ħaġa waħda minn barra bnu. Sabiex il-quddiem meta jkollu madwar 33 sena Ġesu jmut għalina fuq issa li u jiftina. Dun George fl-1921 ġietu f'moħħu illi lejliet il-miliet jorganizza dimostrazzjoni bil-bambin Ġesu. U għalhekk anke dak iż-żmien kien diffiċli ħafna li ssib bambin kbir, imma rnexxielu jsib bambin u fil-toroq tal-ħamru Malta għamel l-ewwel proċessjoni. Soċju tal-mużew bil-bambin fidu, għaliex lanqas Radella Mastura ma kellu organizzata, però l-importanti kien oħorġu mat-toroq, hekk kien jgħidilhom lis-soċi, oħorġu mat-toroq u xandru dan il-misteru kbir, il-misteru tal-aġel, li libertalla sar bniedem u għamar fosta. Il-bambin kien hawn min jgħid wat hawn illum, kif jista' jkun Alla jsir bambin, bambino bit-Taljan u tarbija, kif Alla jista' jsir tarbija? U qegħdin nisimgħu din l-għajta, Alla ma jistax isir tarbija. Hija erezija antika ħafna fil-Knisja illi kienu jgħidu d-din ħaġa ma tistax tkun. Però għandna miktub stess fil-Vanġelu għal Alla xejn ma jista' jkun. U jista' jkun għaliex Alla għamel ħaġa kbira. Rid jurina minnu Alla. Alla rid ikellimna. Fl-antik kellimna permezz tal-profeti, kellimna permezz ta' Isaija, kellimna permezz ta' Ġeremija. Fl-aħħar kellimna bil-patrun tagħna, San Giovanni il-Battista, li kien l-aħħar profeta tal-Antik Testament, u li kellu juri bideh stess minnu Ġesu. L-Iskrittura tgħidilna fl-aħħar kellimna b'ibnu. U dan ibnu għamlu bniedem, għamlu jiġbaħ lilna ta' ġisem permezz ta' Marija. Sar bambin, tarbija, kiber fostna il-bledmin fil-pajjiż tal-Palestina, fost il-poplu Ludi, ommu kienet Ludija, Giuseppe l-arus tagħha ħaħsibu sakemm kellu l-età li jista' jaħdem, imbagħad ħareġ jipprifka għal 3 snin sħaħ għallimna x'inhu l-messaġġ, għallimna min hu l-missier. Għallimna minnu l-Ispiritu Santu. U dan it-talim tiegħu għallimna ħafna affarijiet fosthom biex jurina li kien li bent Alla għamel il-mirakli, għallimna l-paraboli u għallimna t-talim sabiħ tiegħu. Illum madwar id-dinja miljuni ta' nies iktar minn biljun ruħ, iktar minn 1,000 miljun ruħ jistqarru li dan li bent Alla sar bniedem bħalna li huwa Ġesu Kristu. U Ġesu Kristu mhux biss rridu niċċelebraw it-twelid tiegħu, imma fuq kollox rridu nimxu warajh, timxu wara x'jiġifieri, timxu wara Kristu jfisser, titgħallem il-Vanġelu, titgħallem il-messaġġ tiegħu, imbagħad tagħmel dak li jgħid Kristu. Din il-kelma insara jew aħjar Kristjan l-ewwel intużat fil-Palestina stess, insibuha fl-Atti tal-Apostli, kienu Kristjani għax ifissa kien ifisser li dawn m'għadhomx iktar iħadnu it-twemmin ta' Mosè, mhux ċaħduh ta'. Aħna l-lut ma nistgħux ngħidu li ċaħdu lil Mosè u bidlu u saru Kristjani. Le, żviluppaw it-talim ta' Mosè. Għaliex Ġesu stess kien qal jien ma ngħid ma ġejx biex inkisser dak li benna Mosè. Lanqas kelma waħda
لم أسكما من اللي جيت موسى علينا جسو ينا ما جايج بيش بدل شيء ينا جايج بيش نعمل اكتر ليجي بيرفكتا الليجي الإسلامية الليجي كريستيانا الليجي تا جسو كريستو هي نستغل ايدوك الليجي تا موسى بكتر بيرفكسيوني allora in-Israelita l-lu li rritijiet jiena Kristjan ta' veru, jiena n-Israelita veru, rritijara Kristu xiejt, u biddel fentu, mux xoqut edin jiejdu le Kristu jiriti biddel l-attitudni tijaw, it-talim ta' Kristu għandu jimbidel, ma naħsibx, jiriti sin bil-kontrarju, jiena jek nimxi wara xaħat, jirrit nibdel l-fema tijaj, ونħaddan il-fema tijaw. Jekk irrid nimxi wara Kristu, irrid nistudja dak li għallem Kristu fil-Vanġelu, dak li tgħallem il-Knisja Kattolika għaliex f'idea Ġesu ħalla l-imfitaħ tas-saltna kif qal lil Pietru, f'idej kienu nħalli l-imfitaħ tas-saltna tas-sena, f'idej il-Knisja. U llum min irid ikun Israli veru irid jisma' dak li jalmu l-isfijiet ma' Qudiem mal-Papa. Nixtieq nawgura lil kulħadd, nixtieq nawgura lit-tfal li jattendu fis-soċjetà tagħna madwar is-soċjetà madwar il-Malta Għawdex, madwar l-oqsma nsejħulhom id-djar tad-dutrina, għandna eluf ta' tfal subienu bniet Malta Għawdex għall-grazzja tagħna, għandna tfal f'pajjiżi oħra l-Awstralja li ilhom ukoll 50 sena jallu d-dutrina, ftaħna djar il-Peru, għandna dar l-Albenija, għandna dar il-Kenja, dal-aħħar ftaħna Kuba u anke l-Polonja, flimkien mal-Ingilterra. U dawn il-pajjiżi kollha qegħdin nippruvaw inxettlu is-soċjetà li San Giorgio preka tant kien għall-qalbu li l-bnedmin kollha jimxu wara l-Vanġelu. Dan huwa l-motto tas-soċjetà. Mużew hekk tfisser mulej mhux li kien li d-dinja kollha timxi wara l-Vanġelu. Il-mili tittajjeb lil kulħadd u sena ġdida mimlija barka tal-bambin Ġesu mis-sena. Din is-sena 2011 kienet sena impenjattiva ħafna għall-banda prekursur ta' Xewkil. Kellna diversi servizzi u programmi mferxin madwar Għawdex u anki fix-Xewkija. Kellna s-servizzi illi l-banda għamlet fil-festa tal-patrun tagħna San Ġon Battista illi kienu diversi. Kellna okkażjonijiet oħra fejn il-Kumitat taż-żgħażagħ f'ħdan il-banda prekursur għala 15-il sena minn kemm ilu mwaqqaf u kellna wkoll il-Kumitat tan-nisa illi din is-sena għala 25 sena mitwaqqif tiegħu. Is-soċjetà rrikonoxxiet dawn l-avvenimenti billi tat ċertifikat u tifkira ta' din l-okkażjoni. Jiena nixtieq inħeġġeġ lil ħafna Zaza u anke tfal Xewkin sabiex jitalmu il-mużika f'ħdan il-banda prekursur. Il-banda toffri dan is-servizz b'xejn li l-kull min jixtieq jitgħallem il-banda u toffrilu wkoll l-isturment illi bih ikun jista' jidoq mal-banda. Nieħu din l-okkażjoni biex f'isem il-President tas-soċjetà, is-Sur Luis Vella, il-membri tal-Kumitati kollha, is-Sulmast Anthony Borge, l-assistent Sulmast Mark Gawċi u l-Sulmastrijiet illi jgħalmu u anki il-bandisti nawgura lilek miliet ħini u sena ġdida mimlija kull rizq u barka u dak kollu li tixtieq qalbek.
نعم جيفري خاجوجا بريسيدنت تاع شوكيا تايجرز في اسمي وفي اسم الكوميتات بلايرز سبورترز تاع شوكيا تايجرز اشتيقنا بالغام الفست الطيبة للشوكين فالا المرضى الميجرانتي ودا كلها اللي يسجونا ما طول استاجون السنة الطيبة البلغان.